Dan huwa pass li konnilna nistennew mill-2007. Hekk iddeskriva l-avviż legali tal-liċenzjar tal-kuntratturi il-President tal-Kamra tal-Periti Andre Pizzuto. L-għada li daħal fis-seħħ biex għall-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna si regolarizza lis-settur. Mawa News Pizzuto spjega li dan l-avviż legali jitfit mal-liġi tal-Periti li daħlet fis-seħħ is-sena l-oħra jawgura tajjeb għall-futur tal-industrija biex fuqhom jistgħu jkunu msejsa riformi futuri fis-settur. Dan huwa pass li aħna konna nistennew mill-2007 li tinħoloq sistema tal-liċenzjar kontratturi għaliex ħassejna li dak il-mħin li ħarġu l-pjanit lokali kien neċessarju li tinħoloq din il-liċenzja biex ikun hemm persuni li ħossu responsabilità tax-xogħol iktar riskjus li kien ħajbda jsir. Il-liġi l-ġdida għandalan li tobbliga lil kull kuntrattur li jaħdem fl-oqsma ta' twaqqih, skavar u bini biex japplikaw għal-liċenzja mal-awtorità għal-bini u l-kostruzzjoni. Il-President tal-Kamra tal-Periti saħaq li din il-liġi se ġib bidla fil-mentalità. Li ħajjiġri hija li ħatibda tinbidel il-kultura l-ewwel għaliex ħajkun hemm id-deterrent li dak li jkun jimxi issa mar-regolamenti li ħajkunu hemm faslin apposta ġifier ma' l-liċenzja tal-kuntratturi ġo fija ġo dik il-regolamenti hemm ukoll kif jistgħu jitilfuha. U ovvjament jekk jitilfuha ma jistgħux jibqgħu jaħdmu, so huma ħajkollhom inċentiv biex huma jsegwu r-regoli biex ma jitilfux il-liċenzja x'daw iridu jkunu jibqgħu jaħdmu sewwa. Huwa kompla jispjega li eventwalment mal-kultura ta' aktar responsabilità se jiżdiedu wkoll il-ħiliet meħtieġa minn dawk li jaħdmu fis-settur biex ix-xogħol ikun dejjem tal-ogħla livell. Pizzuto qal li bħalma l-periti huma regolati b'avviż legali simili, hekk ukoll kellu jsir għall-kuntratturi biex huma wkoll iħossu l-bżonn li jaħdmu bil-qalbu. Min jaħdem bil-qalbu diġà mhux ħajħossha din għax diġà kien jaħdem sew. Li forsi ħatolqot huma daw li huma forsi iktar traskurati u it-tama hi li minnu traskurat jew ibiddel il-mod kif jaħdem jew jitlaq mill-industrija. Għax dina il-ħsara tar-reputazzjoni li għandha l-industrija ġejja partikolarment minn min ma jaħdimx bil-qalbu.